Nuwel Butiġi ċekluna il-unvolut fil-Partit Nazjonalista għal-aktar minn 30 sena. Kien deputat nazjonalista u segretarju internazjonali tal-istess partit. Fi snin li l-Partit Nazjonalista għamel fil-gvern, Butiġi ċekluna inħatar għal-ħafna drabi bħala Ambasġatur. Wanjus jinsab f-pozizjoni li jizvela dettali tal-ħlasijiet li ħabu tiġi ċekluna matul dawn snin. Ben jannar tas-sen 2000 u jannar tal-2003 u għakin Ambasġatur għal-Malta fl austrija Fl-istess periodu kienu kol ambasġatur Malti fl-Organizzazzjoni għas-Sigurtà fl u l-Kooperazzjoni fl-Europa u servaw kol bħala ambasġatur Malti mux residenti għall-Olanda u l slovakkja Minn ottubru tal-2003 sal-Ulju tal-2005 kien ambasġatur Malti għall-Ungerija u minn awissu tal-2005 sal-Ulju tal-2008 kien ambasġatur Malti għal-Danimarka. F'dawn it minżlin li għamel bħala ambasġatur Nowel Butiġiċ Xikluna tħallas iktar minn 7.000 euro fi xar. Kolox bħal ambasċatur u għatħallas ma' 700.000 euro. Fl-2008 ekk kif spiċċa minn ambasċatur għad-Danimarka laħar gvern nazjonalista poġġa lil nou il-butiġi ċekluna bħala segretarju ta' ħafna bortijiet tal-gvern għal-sena wara l-oħra. Għamil ħames segretarju tal bord tal-Ene Malta. Bħala segretarju tal bord tal-Ene Malta butiġi ċekluna tħallas mal-50.000 euro. Sena wara l-inħatar segretarju tal-Bord tal-Enemalta, inħatar u kol segretarju tal-Kumpanija Arms Limited minn fejn tħallas iktar minn 10.000 euro. Fl-istess periodu 9 l butiġiċ ċekluna u kol segretarju fil-Bord tal-Korporazzjoni għas servizzi tal-Ilma u segretarju fil-Bord tal-Diretturi ta' dik li kienet l-Autorita Marittima Maltija. Minna un tħallas 40.000 euro oħra ma dawn butiġi tiġi ċikluna nħataru kol mill axar gvern nazjonalista bħala segretarju tal-bord tal diretturi tal-ADT, tal-bord tal diretturi ta' trasport Malta u tal-Kumitat tal-Auditjar ta' trasport Malta. Min dawn it let bordijiet tħallas 50.000 euro. Biex fuq medda taftit iktar minn 10 snin gvernijiet nazjonalisti ħalsu ma' 850.000 euro lil-nowel bu Xikluna bu tiġi ċikluna ta' spis ikum mistiden fuq l-Istazzjon Nazjonalista Net TV fit programmi ta' diskussjoni biex id l-kap tal-Partit Nazjonalista Simon Buzuttil. min fġunju ta' sena li għaddit Simon Buzuttil u kol ħatar lil l, -l butiġi ċikluna. Di darba biex għun fuq il-Kommissjoni għall-lazla tal-kandidati tal-Partit Nazjonalista għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew ta' li għadda. Elezzjoni l-Partit Nazjonalista t-tilef b'distak ta' 34.000 vot.